Ġie l-Akkademja tal-Malti, storikament magħruf bħala l-Medalja Giuseppe Muscat Azzoppardi, huwa ġie li jingħata lil min ikkontribwixxa bi sħiħ u tul ħajtu kollha lejn il-sin pajjiżna, bħalma jispjegalna Joseph P. Borch. Kien ħsieb ta' Gino Muscat Azzoppardi li jiġi iben Giuseppe Muscat Azzoppardi, awtur magħruf u fundatur tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti, li tingħata medalja għal min ikun ħadem tul ħajtu kollha biex ngħidu hekk għal Malti f'xi qasam tal-letteratura jew tal-lingwa. Naturalment l-ħsieb tiegħu kien ukoll li jżomm tifkira ta' missieru. U bl-għajnuna tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti bdiet tingħata din il-medalja. L-ewwel ma ħadha kien Dunkarm, kienet ħaġa xirqa li jieħodha l-poeta nazzjonali fl-1946. Warajh ħada Nino Cremona, imbagħad kien ħada Giuseppe Gallia u Dun Paul Gallia, warajh ħada Giuseppe Aquilina bix-xira għax wara kollox bena l-Katedra tal-Malti fl-Università. Imbagħad ingħatat lil Carmenu Vassallo, lil poeta Carmenu Vassallo u lil poeta Anton Buttigieg. Flimkien ingħatat dik ingħatat fl-1972 u ħaduha flimkien. Minn dakinhar lem ma baqgħetx tingħata din għal xi raġuni oħra ma baqgħetx tingħata. Imbagħad fi żmieni ġiet l-idea li narġgħu nibdew nagħtuha. Jiena xewqa tiegħi kienet li tibqa' tingħata bl-istess isem, ġifieri bl-istess titlu, l-Medalja Giuseppe Muscat Azzoppardi, però mbagħad iddeċidejna li nsejħula Medalja ġieħ l-Akkademja tal-Malti. U bdejna fl-2016 kien ħada Oliver Frigieri bix-xira għal kontribut kbir letterarju u l-wirt kbir letterarju li ħallilna. Ingħatat kull sena mbagħad, s'issa dejjem ingħatat mbagħad il-Monsignor Lawrence Kakija, waraħ Trevor Zara, Viktor Fenek u Lina Brogdorf. Tajjeb ngħidu li din tingħata mhux għax sempliċement ikun dak l-awtur ikun kiteb u pubblika matul ħajtu kollha, veri dawn dejjem taw xi kontribut, pereżempju Oliver Frigieri nistgħu ngħidu li kien kofundatur tal-moviment Awmin Letterarju. Tifhem Trevor Zara ħadem fil-Għaqda Letterarja Maltija. Lina Brogdorf ħadmet ħafna fil-moviment tal-Malti ta' kelli Novella Haber. Ġifieri wieħed aħna il-medalja tingħata għax mhux sempliċement għax dak li jkun ippubblika, ma ħadem tul ħajtu kollha ta' xi kontribut fil-qasam xi qasam tal-Malti tul ħajtu kollha. Huwa rikonoxximent żgħir b'apprezzament għal dak li jkun. Il-proċedura hija li l-Akkademja toħroġ l-applikazzjonijiet, toħroġ formola lill-membri, il-membri jibagħtu n-nomina tagħhom, imbagħad hemm ġurija biex ngħidu hekk speċjali għaliha, ġifieri għandek il-President tal-Akkademja, għandek il-Kap tad-Dipartiment tal-Malti tal-Università u il-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti. Huma dawn li jażlu minn nominazzjonijiet li jidħlu mill-membri tal-Akkademja huma dawn it-tliet ġurati li jażlu lir-rebbieħ. Jistgħu ma jażlux ukoll, tifhem skont ġifieri fidejhom. Hija fidejhom, jistgħu jinnominaw xi ħadd ieħor. Ġifieri din hija miftuħa b'dak il-mod. Tajjeb ngħidu li qed inżommu tradizzjoni li l-medalja tingħata kull 14 ta' Novembru ta' kull sena hija d-data ta' twaqqif tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti li llum hija magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti. Rokna li jmiss, stidinna lill-kittiba Jacqueline Mizzi, magħrufa għal diversi romanzi, fosthom esperjenza unika u noti blu. Mizzi laqgħet l-istedina tagħna u qasmet magħna xi riflessjonijiet dwar il-kitba kreattiva. L-ewwel żewġ romanzi, l-ewwel wieħed li ktibt kien Esperjenza Unika Love. U sena wara ħareġ Esperjenza Unika Sabrina li jkompli miegħu fejn naraw l-ġġara mill-karattri sena wara. Din is-sena ħareġ Noti Blu.
Il-kodba kollha jitrattaw temi realistiċi ta' adolescenzjali, fejn il-protagonisti huma kollha adolescenti. U fil-kodba nesplora il-temi differenti bħal ngħidu aħna sitwazzjonijiet familjari differenti. Iżda wkoll l-esperjenza ta' kull wieħed u waħda mill-protagonisti tiegħi fejn għandek żgħażagħ b'esperjenzi differenti, bagaljet esperjenzi personali li jvarjaw minn xulxin, iżda hemm xi ħaġa komuni bejniethom, l-emozzjonijiet turbulenti li kull wieħed u waħda minnha għadda fl-adolescenza. Il-Malti ovvjament hija l-lingwa li bih ktibt ir-romanzi, allura ovvjament fejn tidħol kal-proċess tal-kitba, ċerta editjar, ċerta teknika, inħoss li jeni ħafna. Biss però l-esperjenza tal-PSD għenet minn aspett differenti, mill-aspett psikoloġiku li jitrattaw it-temi fir-romanz. Ngħidu aħna il-fatt li jiena naħdem mal-adolescenti u ħafna minnhom jaqsmu anke miegħi esperjenzi li jkunu għaddejjin minnhom. Ovvjament fl-istejjer kulħadd huwa vintat il-karattri huma fittizji ma bbażati fuq realtà vera. U l-fatt li jiena kontinwament nallem u naħdem mal-adolescenti nibqa' ġġornata mar-realtà tagħhom u anke tal-lingwaġġ li huma jużaw għaliex jekk inti tikteb għal ġeneru u għal ġenerazzjoni partikolari, il-kitba tirrifletti dan ukoll. Minkejja li ovvjament l-istorja tiġi miktuba fuq il-kompjuter u tajpjata, jiena persuna li l-karta u l-pinna inħobbhom wisq għax inħoss li għandi xi ħaġa tanġibli, ġifieri anke speċjalment meta nkun qed nippjana dejjem inkun qiegħda nikteb fuq karti, ġieli kolli ċerta pjanijiet fuq il-kompjuter jew anke kapitli xorta nipprintihom u nerġa' ndurhom f'idejja biex neditja. Il-proċess huwa wieħed li mhux li tibda u tispiċċa, imma xi drabi tibda, terġa' tmur lura x'all-passi, terġa' tibda kapitlu mill-bidu, huwa proċess intriganti u eċċitanti u sodisfaċenti wkoll, għaliex minkejja li jkolli l-qafas u idea ta' fejn ovvjament ħatwassalni l-istorja, xi drabi jienu nikteb il-kapitli jispirawni b'idea ġodda u nerġa' nbiddel ċerta pjanijiet. Ġifieri jiena nikteb kultant kważi nħossni qisni qarrejja li qed nara x'qed jiġri għall-ewwel darba. It-tlieta, 15 Ottubru 2019. Kienu mdawrin fuq mejda fil-kantin. Il-kol jikkonċentraw fuq l-ikel li kienu qed jibbilgħu qabel ma ddoqq il-qampjena tal-brejk il-qasir. Il-laħwa kejn x'intina jaqmen, qal Andy, ora l-ieħor, jinten l-ikel tiegħi jew. Wieġeb Kejn hekk kif tefa' marfa ross soħra ġo ħalqu mingħajr wisq każ tal-kumment ta' Andy. Ir-riħa tal-bżar aħdar qawwija wisq jaq. U r-riħa tiegħu vera nxomma tinten. Kompla jinġibet lura u jqarras wiċċu Andy. Kemm għandek żieset ngħid, wieġbu Kejn. M'intix qed tippretendi li nqum u nitlaq minn ħdejkux. Fuq kollox intom ġejtu bil-qeda ħdejna ta' sew hekk ma jogħġbokx. Dabbar rasek minn fejn ġejt. Poġġejna għax daw l-imwejjel twal u biex issib post weda u ġew, mhux għax rid noqħdejk. Ejja morru sa barra fil-każ Andy, hemm naqra xemx, daħlet f'nofs il-ġuventur sera. Jara l-oħra, ħassib skuża biex tmur tinnamra. Daħak Kejn hekk kif emes il-sieħbu li min-naħa tiegħu ċarra tħall u wera l-ingredjenti mafġa li kien fih il-bezzun li kienet jiekol. Kemm għandek diskors vojt Kejn? Qal Andy aħmar nar hekk kif qam u mexa l-barra. Ġulja li kienet bil-qeda ħdejżek ma tnifsitx u kompli tiekol it-tuffieħa hekk kif minn taħt il-għajn rat lil Sara tqum minn posta. Ġejja magħna ġu? Staqsieta. Le, ħanoqgħod fil-każ. Wieħed mit-tipi l-aktar diffiċli ta' Għana huwa dak filgħoli, magħruf ukoll bħala Lana Labor Mliża. Stil ta' Għana magħżul minn stili oħra minħabba l-vuċi tal-għannejja. Lana Labor Mliża tista' tissejjaħ ukoll Lana bit-kaxkira,
l-għana la nisa, ġifiri fl-istil ta' nisa, l-għana filoli u dan għaliex kienet assoċjata mal-belt ta' Bormla imma il-leħen li jembżonna liħ huwa leħen filoli ħafna u l-għana bitkaxkira għaliex il-kliem jitkaxkar, jitġebbet fit-tul, tant li iżbuħija tiegħu għalkemm qiegħed anke fil-kliem għaliex forsi u t-tip ta' għana li hu l-iktar poetiku. Però iżbuħija huwa fil-kliem kif jinstema'. Hemm ħafna nies li ma jifhmuhx il-kliem, imma xorta żbuħija toħroġ minnu. Illum il-ġurnata ma ssibx kuntest speċifiku għalih, ġifieri sa fejn naf jiena qatt ma jkun hemm serati speċifikament għall-għana filoli. Jiena ġieli insertajtu imma għaliex ikun hemm xi ħadd jew f'ħanut li fejn in-nies iltaqgħu għall-għana spiritu pronto jkun hemm xi ħadd janni ftit jew ikun hemm xi daqqaqa u jibdew bejnietom idoqquh. Il-kuntest soċjali tiegħu għadda kien assoċjat ma' post partikolari u kien jitanna f'kuntesti varji imma bħala forma ta' ħajja li llum għaddiet. Fil-passat m'għandniex sa fejn naf jiena dokumentazzjoni speċifikament dwar l-għana la Bormliża. Żgur mhux fis-seklu 20, il-tip ta' riċerkaturi li kien hawn fis-seklu 20 ġeneralment għax fitxew jew insertaw imma kien ġiġa għadda l-kuntest tiegħu. U fid-dokumentazzjoni għalmenu li naf biha jiena, naturalment ma nafx kollox, ma nafx li hemm ħafna dokumentazzjoni li jmur lura sekli dwar l-għana in ġenerali, però sa fejn naf jiena mhux dwar la Bormliża. Hija għana li hija differenti mit-tip liħor li ssib illum il-ġurnata, tip liħor kollu 4 tifrus. L-għana filoli għandu vers wieħed tista' maqsum fit-tnejn u ripetut anke meta jkun hemm 2 jannu ġeneralment jirrepetu l-istess vers, però mbagħad skont it-tip ta' la Bormliża li kienu qegħdin jannu jistgħu anki jimprovizzaw vers. Jekk tifhmu il-kliem importanti ħafna, però anki jekk ma tifhmux, l-enfasi fuq il-vuċi tali li s-sentiment kważi joħroġ minn kif jinstema il-kliem. Il-kliem mhuwiex ġeneralment improvvizzat, almenu l-ewwel vers ikunu vrus tradizzjonali, imma ta' livell poetiku li jistgħu jkunu applikati jew wieħed jista' jisma' fihom is-sitwazzjoni tiegħu personali għaliex huma kważi bla żmien. Ġenerazzjonijiet sħaħ ta' studenti semgħu b'fond sul-fenek. F'din ir-rokna se niltaqgħu mal-professoressa Suzanne Piscopo.
l-awtriċi li ħolqot dan il-karattru simpatiku. Il-karattru Fonsul Fenek kien oriġina bħala parti minn proġett Ewropew fejn l-idea kienet li jinħolqu materjali edukattivi li jgħalmu dwar l-ikel u s-saħħa, l-eżerċizzju fiżiku permezz tal-lingwa tal-pajjiż. Allura jiena u ir-raġel tiegħi infatti Michael Piscopo ħloqna dal-karattru dal-maskot Fonsul Fenek biex ngħinu l-itfal biex jagħmlu dawn l-għażliet għaqlin għas-saħħa. U matul iż-żmien ħloqna ħafna materjal biex jagħmel dan. Fonsul Fenek jikol il-ħaxix, Fonsul Fenek skola ma jfallix, Fonsul Fenek jilgħab il-ballun, jimur jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Dal-materjal edukattiv u varjat ħafna. Forsi n-nies iktar li jafu hija l-kanzunetta Fonsul Fenek bil-Malti li nieħu gost ngħid li ndaqet 1.5 miljun darba fuq YouTube. Kull ħaġa li nħolqu ta' Fonsul Fenek u sħabu Miċu l-Qattus, Lola Nannakola Benna l-Baqra, dejjem għandhom messaġġ edukattiv, dejjem dwar is-saħħa, l-ikel, l-eżerċizzju fiżiku, li tkun tħobb in-natura, li tħobb il-kultura, li tħobb il-pajjiżek. U matul iż-żmien daħħalna messaġġi oħra, pereżempju Miċu huwa kanit tax-xjenza, Lola tħobb tivvjaġġa. Imma dik ħaġa t-tema tal-li nieklu tajjeb għas-saħħa, Fonsu huwa wkoll iħobb isajjar, huwa kok ukoll, allura dejjem daħħalna dawn it-temi u ħloqna materjal li jgħallem vokabolarju dwar dawn it-temi, ikellu saħħa, natura u ambjent, is-sajf, ix-xitwa, il-festini, ġifieri hemm ħafna kodba li jgħallmu vokabolarju skont it-tema. U mbagħad anke hemm xi logħob edukattiv, board games u anke riċetti. Għandna website ta' Fonsul Fenek fejn in-nies jistgħu jmorru fonsulfenek.org u hemm ħafna materjal b'xejn li jistgħu jinniżlu inkluż stejjer ukoll. Permezz ta' l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu għenu biex inħoloq ġabra ta' stejjer ta' Fonsul Fenek. Għandek 12 storja li huwa interessanti li l-istejjer rappreżentati forma ta' comics. Kull storja hija paġna imma hija comics. L-età li qed nimmiraw lejha hija ta' qisu bejn 6 u 7 snin u l-istess, kull storja għandek messaġġ edukattiv. Hija storja jiġifieri pjaċevoli, imma pereżempju ħatgħallem dwar let's say is-suq tal-bdiewa pereżempju, jew Fonsu imur marsa xlok jiltaqa' mas-sajjied u jara ħut differenti. Miċu l-Qattus u Fonsu jagħmlu esperiment ta' xjenza biex juri kif ċerta xorb jista' jaffettwa is-snien kif jibqgħu b'saħħithom. Insomma, kull storja għandha dan il-messaġġ anke jiġifieri dejjem kif qed ngħidu l-idea li nippromovu l-imħabba wkoll għal pereżempju għall-annimali, l-imħabba għan-nies anzjani li nagħtu każ in-nies li forsi ma jifilħux u kif nagħtuhom kura. Jiġifieri l-istejjer waqt li għatu gost dejjem l-għalliema jew il-ġenituri jew min qed jħossib it-tfal jista' juża l-istejjer biex jgħallem xi ħaġa biex it-tfal vera jkunu mhux biss jażlu stil ta' ħajja aħjar għas-saħħa s-sostenibilità, imma anke li jkollhom karattru tajjeb, karattru li ħajkun den ta' ċittadin Malti. Pen Malta hija għaqda tal-kittieba bi storja twila, iżda beruq friski f'pajjiżna. Miriam Kalleja Shaw, il-Viċi President tal-għaqda, tkellmet magħna dwar il-ħtieġa ta' għaqdiet bħal Pen fl-iżvilupp tal-kittieba u għalhekk tal-kitba. L-għanijiet ta' Pen International huma li tippromovi l-letteratura u tiddefendi l-espressjoni libera. Tagħmel enfasi Pen International fuq dawk il-kittieba li huma persegwitati minħabba x-xogħol tagħhom u li forsi fil-pajjiż tagħhom isofru tortura u anke ħabs.
PEN International taraf ukoll li kull pajjiż għandha l-bżonnijiet tagħha. Pereżempju f'Malta narfu li għandna nipproteġu l-lingwa u li għandna senarju ta' bilingwiżmu. Wara dak li ġara lil Daphne Caruana Galizia kien hemm ħafna kittieba, ġurnalisti, artisti, cartoonists, artisti oħra li ħassew li għandhom bżonn għaqda li tipproteġihom. Meta bdejna nitkellmu fuqha kien hemm persuni li bdew jitkellmu ma' PEN International biex ikonna ċentru PEN f'Malta. Kellna bżonn ħafna appoġġ minn artisti u ġurnalisti Maltin kif ukoll artisti mhumiex Maltin imma li jgħixu Malta. Però kellna nkunu ċerti li kien hemm appoġġ biżżejjed. U konna nafu li kważi kull pajjiż għandu ċentru ta' PEN u allura kellna naħdmu u ħdimna ġifieri sew biex ċentru PEN ħadna l-akkreditazzjoni f'inqas minn sena. Fil-prattika aħna naraw li kull awtur għandu l-vuċi tiegħu sewwa, ġifieri irridu nkunu ċerti li min irid jikteb jew min irid jagħmel l-arti tiegħu jew min irid jitkellem ikun jista'. Ġifieri aħna nipproteġu, naraw, ninvestigaw li m'hemmx ċensura, naraw xi problemi hemm u nagħtu vuċi lil min m'għandux. Nixtiequ nlaqgħu gruppi ta' artisti differenti biex inkunu nistgħu nitalmu minn xulxin u l-qudiem nixtiequ wkoll niltaqgħu ma' pubblikaturi biex naraw x'inhuma l-problemi f'dan is-settur u kif nistgħu nsolvuhom flimkien. Fost l-għanijiet li għandha PEN Malta huma dawk li tixtieq tagħti vuċi lil min m'għandux. Pereżempju qed nippruvaw niskopru jekk hawn xi refuġjati li kienu kittieba jew ġurnalisti biex ngħinuhom jerġgħu jkollhom il-vuċi tagħhom. Fix-xhur li ġejjin nixtiequ niltaqgħu ma' bosta entitajiet biex nifhmu x'inhuma l-problemi tal-kittieba, ġurnalisti u artisti oħra f'Malta. Nixtiequ niskopru x'inhuma l-problemi speċjalment fejn għandha x'taqsam il-libertà tal-espressjoni, iċ-ċensura u l-protezzjoni tal-lingwa tagħna. Kittieba jistgħu jmorru fuq penmalta.org u jsibu l-formula online biex jissibħu ma' PEN Malta. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.